Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li s-sena li għaddiet id-dħul disponibbli tal-familji Maltin u għawċin żdied għal ftit aktar minn 28,500 euro. Imqabbel mal-2013, id-dħul disponibbli żdied b'aktar minn 5,000 euro fis-sena, jew żieda notevoli ta' 21%. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Musù spjega li kollox jindika li kull familja kellha 675 euro aktar f'buta sal-aħħar tas-sena, jew 13 euro aktar fil-ġimgħa. Kellek żieda marġinali fin-numru ta' dawk illi id-dħul tagħhom b'mod ekwivalentizzat qed jaqa' taħt is-60%, qed nitkellmu fuq żieda ta' 0.3%, ġifieri hija żieda marġinalissima li fl-opinjoni tiegħi huwa pożittiv il-fatt li meta kellek żieda daqshekk kbira fid-dħul disponibbli tal-familji ikollok imbagħad żieda verament marġinali fin-numru ta' dawk illi mhux ilaħqu ħanajtek ma' dik iż-żieda. L-istatistika tal-NSO turi li f'sena waħda dawk bidħul ta' anqas minn 6,000 euro naqsu bi kważi 2,000 ruħ. Minn madwar 16,500 persuna dawn niżlu għal madwar 14,500 persuna f'sena waħda. Qabel l-2013 kienu aktar minn 36,500 persuna li kienu fuq dħul ta' anqas minn 6,000 euro fis-sena. Musù tkellem dwar tendenzi komuni meta pajjiż ikun sejjer tajjeb ekonomikament. Kull fejn pajjiż ikun sejjer tajjeb ekonomikament ħadd iżdied in-numru ta' dawk li jkunu jidhru f'riskju ta' faqar. U fil-fatt għalhekk tintuża l-kelma riskju ta' faqar għax fir-realtà ma tfissirx li żdied il-faqar, imma dan huwa terminu użat biex jiddeskrivu l dawk li jkunu taħt il-linja tas-60%. Żvilupp interessanti ieħor kien il-qies internazzjonali użat biex titkejjel l-inugwaljanza fit-dħul. Dan naqas minn 28.7% għal 28%. Ir-rata ta' deprivazzjoni materjali naqset minn 8.7% għal 8.4% fl-aħħar tas-sena u minn kważi 20% fl-2013. Dan ifisser li f'6 snin dan il-fenomenu soċjali tnaqqas b'aktar minn nofs, b'aktar minn 41,500 persuna anqas f'din il-qagħda. Il-Ministru għall-Familja sostna li dawn ir-riżultati jindikaw kemm il-politika soċjali u ekonomika imħadma fl-aħħar snin għamlet differenza fl-għajxien tal-familji u fakkar kif is-suċċess ekonomiku ta' Malta ma żiedx l-inugwaljanza soċjali. Għamet ma tixtara dal-figuri biss tittara minn fejn tlaqna. Tlaqna fl-2013 fejn kellna sitwazzjoni li meta kellna 100,000 ruħ f'riskju tal-faqar kien hawn min kien jgħid li hija biss perċezzjoni. Dan il-gvern fl-aħħar 7 snin mhux talli ma qalx li hu perċezzjoni ma verament involejna lilna nfusna biex intaffu u jirnexxielna ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u għawċin. Naħseb li rnexxielna hija xi ħaġa pożittiva, ix-xogħol għadu ma spiċċax għad fadal xi jsir u aħna kommessi b'ruħ soċjali qawwija li nagħmluh.